Dan il-programm se jitwassal lilkom bl-isbaħ xewqat Tejja Bet. Dejjem ilab b'mod responsabbli. Nsalmilkom u nilqakom għal edizzjoni oħra tal-programm It-Tbassir, programm li issa ovvjament sar parti integrali mill-iskeda tal-Kamra Sportiva. U illum ħanibdew bil-tbassir ta' żewġ logħbiet li ħajkonna fil-programm tal-Kampjonat Taljan tas-Serja fit-tmiem il-ġimgħa li ġejja. L-ewwel logħba li xtaqt nitkellem dwarha hija bejn Udinese u Milan, żewġ timijiet li kellhom bidu pjuttost pożittiv. Udinese naħseb huma wieħed mill-timijiet sorpriża f'dan il-bidu tal-istaġun, meta għandhom 7 punti minn 3 logħbiet. Filwaqt li Milan wara l-xokk li ħadu fit-telfa fl-ewwel logħba kontra Cremonese irnexxielhom jirkupraw b'żewġ rebħiet minn daqstant logħbiet, bl-aħħar waħda tkun f'darhom kontra Bologna biex battew b'mod sportiv għat-telfa li sofrew fil-finali tal-Koppa Italja fl-istaġun li għadda. Gowl ta' Modric, l-ewwel gowl tiegħu ma' tim immexxi minn Max Allegri, u nemmen li din għandha tkun logħba interessanti u bilanċjata. Bħala odds ta' Tejja Bet għandna rebħa ta' Udinese qiegħda immarkata 4.20, draw qiegħed 3.71 u rebħa għal Milan 1.77. Odds li ovvjament ipoġġu lil Milan bħala favoriti li jirbħu din il-logħba, però kieku kelli nagħti tbassir personali aktar nara din il-logħba tispiċċa fid-draw. U naħseb li għal Milan, speċjalment min-naħa tal-Milan, riżultat ta' draw away kontra Udinese ma jistax jitqies bħala riżultat negattiv tal-inqas f'dan l-istadju tal-istaġun. Min-naħa tagħhom Udinese tim li telef pedini importanti bħal Lucca li ngħaqad ma' Napoli, però huwa klabb li dejjem jirnexxielu jsib players li forsi ħadd ma jkun jaf bihom li jrendu u li ovvjament jgħinu l-tim iżomm postu fis-Serje A bla problemi u saħansitra anke jkun f'pożizzjoni li forsi f'xi momenti jiġġieled għal xi post fl-Ewropa. It-tieni logħba li se nitkellem dwar llum il-Kampjonat Taljan ma jistax jonqos li jkun id-derbi ta' Ruma, derbi bejn Lazio u Roma, żewġ timijiet li fl-aħħar ħarġa tagħhom fis-Serje A sofrew telfa identika ta' wieħed xejn. Lazio away kontra Sassuolo, filwaqt li Roma sofrew telfa sorprendenti f'darhom kontra Torino. Id-derbi ta' Ruma kollha kemm aħna nafu li huwa derbi mill-aktar jaħraq, derbi mill-aktar mistenni, kemm għall parter ta' Lazio kemm għall parter ta' Roma. Id-derbi ta' Ruma huwa l-iktar logħba mistennija tal-istaġun. Għaldaqstant naħseb li tkun logħba mill-iktar interessanti. Bħala odds ta' Tejja Bet għandna rebħa Lazio 2.76, draw 3.11 u rebħa għal Roma 2.59. Anki dawn l-odds juru kemm din mistennija li tkun logħba mill-aktar bilanċjata fejn riżultat ta' draw naħseb li Walter wieħed mistenni għalkemm skont dawn l-odds Roma huma ħarira żgħira aktar favoriti li jiksbu r-rebħa.
Però ovvjament logħba ta' derby hija logħba ta' derby, logħba li minkejja kull pronostiku, minkejja l-istatistika, hija dejjem logħba miftuħa l kull riżultat. U jien nazzarda ngħid li Lazio minkejja d-diffikultajiet kollha li għaddejjin minnhom ħajpruvaw jagħtu sodisfazzjon lill-partneri tagħhom u jippruvaw jirbħu l-istra ċittadina kif jgħidu Taljani biex għall-inqas jirkupraw mill-żewġ telfiet li sofrew s'issa mill-ewwel tliet logħbiet li jilagħbu fil-Kampjonat Taljan. Allum jiena min-naħa tiegħi daqshekk ngħaddi il-mikrofon lill-kollegi tiegħi biex ikomplu jagħtu l-bassir tagħhom u nixtieqilkom tmiem il-ġimgħa mill-aqwa, tmiem il-ġimgħa mimli logħob sportiv. Grazzi. Eabet.com, l-għażla tal-Maltin, fejn tista' tilab u tirbaħ, ingħaqad, iddepożita, biċ-ċans li tirbaħ. Eabet.com, dejjem ilab b'mod responsabbli. Il-Premier League Ingliż fit-tmiem il-ġimgħa li ġej ser jara żewġ sfidi interessanti ħafna. Waħda ħad intlab is-sibt fis-6:30 bejn Manchester United u Chelsea u oħra ħad intlab il-ħadd fil-5:30 dik bejn Arsenal u Manchester City. Nitkellmu b'ordni kronoloġika fuq dawn iż-żewġ logħbiet. Manchester United kontra Chelsea. United li jridu jirriskattaw l-umiljazzjoni miksuba nhar il-ħadd li għadda kontra Manchester City fid-derby mitluf 3-0. Minnaħa l-oħra Chelsea illi wkoll ma rebħux il-konfront ta' tmiem il-ġimgħa li għadda meta ġew 2-2 għand Brentford. Nisa tkun sfida mill-aktar interessanti li xi-żewġ timijiet qegħdin ifittxu rebħa. Il-pressjoni ċertament li qiegħda fuq Ruben Amorim biex jipprova jġib il-3 punti li tant għandu bżonn biex forsi jsikka xi ftit il-kritika feroċi illi hemm bħalissa madwaru. Biss wisqet nibżal din il-logħba ser tara li Chelsea jirbħu il-konfront il għaliex nemmen li bħalissa l-Blues għandhom kwalità aktar minn dik li qegħdin joffru ir-Red Devils. Minnaħa l-oħra il-ħadd fil-5:30 ser tintlab il-logħba Arsenal Manchester City fl-Emirates Stadium li tiegħu wkoll qegħdin taraw l-isfond tal-video tal-lum. Sfida interessanti ħafna fejn fiha nemmen li nistgħu naraw ukoll min se jkun il-vera anti-Liverpool għal dan l-istaġun. Għalkemm tajjeb ngħidu li l-Arsenal bħalissa qegħdin it-tieni b'9 punti u Manchester City qegħdin it-8 b'6 punti, biss nemmen li se tkun sfida spettakolari, sfida wkoll karatterizzata miż-żewġ attakkanti Skandinavi li jmexxu l-attakki rispettivi. Viktor Gyökeres għal Arsenal li skurja gowl fil-logħba ta' sibt li għadda kontra Nottingham Forest u Erling Haaland illi skurja doppjetta oħra kontra Manchester United nhar il-ħadd li għadda. Previżjoni għal din il-logħba min-naħa tiegħi jiena ngħid li ż-żewġ timijiet se jiskurjaw biss hija kif jgħidu l-Ingliżi too close to call. Min-naħa tiegħi l-intervent fuq il-logħbiet prinċipali tal-Premier League spiċċa biss infakkarkom ukoll illi sejrin taraw il-kwoti illi l-isponsor tagħna Eabet qiegħed joffri għal dawn iż-żewġ logħbiet fil-grafika li se jkun hemm wara l-intervent tiegħi. Infakkarkom bħal dejjem ilagħbu, ħudu pjaċir, ittantaw xortikom ma' l-isponsor tagħna imma dejjem ilagħbu b'mod responsabbli. Ħudu ħsieb. L-aqwa esperjenza lokali fuq Eabet.com. Ingħaqad magħna u irbaħ. Tista' tilgħab fuq għażla vasta ta' Casino Games jew fuq l-isport favorit tiegħek. Eabet.com. Dejjem ilagħab b'mod responsabbli. Sinjuri u sinjuri, Karl Parnis iselmilkom. Għal din il-ġimgħa jiena ħanitkellem fuq il-Kampjonat Malti kif ukoll iċ-Challenge League. Mela, il-logħba li xtaqt nitkellem fuqha miċ-Challenge League hija il-logħba bejn Sajrin u Balzan li sa ftit żmien ilu
din il-logħba konna anke nistgħu ngawduha fil-Premier. Biss kemm Sirens u kemm Balzan dis-sena qed jikkompetu f'dak li qabel kien magħruf il-Lig tal-First. U għandna konfront interessanti u ta' min jinnota wkoll li bħalissa Sirens għandhom 3 punti wara li l-ewwel logħba tagħhom rebħu kontra Vittorjosa u Balzan għandhom 0 punti wara li l-ewwel logħba tagħhom kienu tilfu mal-Gudja. Il-previżjoni tiegħi għal din il-partita u nemmen li Balzan iridu jpattu għat-telfa li sofrew ma' Gudja jekk huma vera jixtiequ ma jdumux fil-purgatorju ta' Challenge League u jsibu post fil-Premier League Malti. Kellek tgħid li Karl x'taħseb jien ngħid li Balzan jerbħu kontra Sirens għalkemm ħajkun għalija da qisu skontro tal-Premier u fil-fatt hekk kien sa ftit snin kif tiġettilkom għaliex hemm mat-timijiet nemmen li ħajkunu hemm it-tnejn biex jerġgħu jilagħbu il-futbol mal-kbar. Naqbes għaż-żewġ tabit l-oħra li nixtieq nikkummenta dwarhom li huma s-sorpriża Marsaxlok kontra Floriana fejn sibu li Marsaxlok bħalissa qed jokkupaw l-ewwel post tal-klassifika tal-Premier League Malti b'9 punti kontra s-7 ta' Floriana. Fl-opinjoni tiegħi nemmen li Floriana suppost ħaqhom iktar punti, ġifieri nemmen li dawn setgħu ġabu iktar punti biss il-futbol nafu kif inhu u allura jiena kellek tgħidli Karl x'inhi l-previżjoni tiegħek għalik li forsi titħajjar tmur u tilab b'mod responsabbli ma' ejjadbet.com naħseb jiena li Marsaxlok għandhom ċansis kbar li jerbħu ma' Floriana, ġifieri kellek tgħidli l-opinjoni tiegħi u nemmen li Marsaxlok jafu jispuntaw ma' Floriana minħabba l-fatt li Floriana jisom għadu ma sabux saqajhom sew mal-art. Mela dik hija t-tieni previżjoni tiegħi għall-programm tal-lum. Naddu għall-aħħar u l-iktar partita interessanti li fl-opinjoni tiegħi għandna dan il-weekend minn ġewwa il-Premier League Malti huwa partita li fija dejjem rajna u kien hawn diversi emozzjonijiet bejn żewġ timijiet li huma rebbieħa. Il-tim tal-Kapitali Valletta ħajlab kontra dak ta' Sliema Wanderers fejn insibu li Valletta għandhom 8 punti kif ukoll Sliema għandhom 7 punti. Ta' min jinnota wkoll li Valletta għadhom kif ħadu rebħa importantissima li għalihom hija boost enormi għal-moral wara li huma jelbu lil ġirien Floriana fl-aħħar xita tagħhom. Kellek tgħidli Karl x'taħseb u kellek tara klassifika mela nitkellmu fuq Valletta 8 punti, Sliema 7 punti, nemmen li l-Valletta jiena għandhom biex joħorġu rebbieħa minn dan il-konfront. Minħabba l-fatt li bħalissa huma sullaqli dell-entużjażmu plassekk Sliema għalkemm għandhom 7 punti, nemmen li għadhom ma sabux dik il-kontinuità u dik il-formula maġika għalkemm jiena wkoll narhom Sliema ġifieri kif diġà kont spjegajt. Narhom li ħajkunu hemm biex jitelqu għal post l-Ewropa żgur. Imma għadhom ma sabux sehemhom, ġifieri għadhom ma sabux dak il-lob li suppost irrid jirrifletti il-qawwa potenzjali ta' Sliema. U nemmen imma bisħieħ li l-Valletta permezz anke ta' 12 plejer tagħhom li huwa fundamentali, speċjalment meta fi-ground żgħar, nemmen li Valletta jafu joħorġu rebbieħa minn dan il-konfront interessantissimu. Allum, ħajkolli nafaw, nixtieq nirringrazzjakom u fuq kollox nirringrazzja lil-ejjabet.com huwa importanti li hekk ħatilabu ilabu b'mod responsabbli. Ta' dan nirringrazzjakom u minn hawn insellmilkom. Dan il-programm ġie mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat Tejjabet. Dejjem ilab b'mod responsabbli.